Il-grupp ta' Jurgen Fenech kien qed jgħin b'donazzjonijiet sabiex jitħallsu l-pagi tal-ħaddiema tal-midja tal-Partit Nazzjonalista. Dan ħareġ waqt ix-xhieda tal-eks-kap tal-midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli quddiem il-bord tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Portelli ikkonferma li l-grupp Tomas kien wieħed mill-kumpaniji kkuntattjati sabiex jgħinuh jeleb il-problemi finanzjarji li kien hemm fil-partit. B'mod speċifiku huwa spjega kif lura f'Marzu 2019 meta diġà kien żvelat li Jurgen Fenech kien is-sit ta' 17 Black, Portelli kkuntattja lil Fenech dwar donazzjoni. Stqar li għalkemm ma kienx jużhom direttament biex iħallas il-pagi, dawn imbagħad kienu jinħarġu f'pagi mill-kumpanija Medialink. Intant fl-istess xhieda tiegħu, Portelli kkonferma li huwa kien jitkellem ma' Jurgen Fenech dwar stejjer li jistgħu joħorġu dwar persuni fil-Partit Nazzjonalista stess. Dan għaliex fi kliemu huwa kellu jiġġieled fire with fire, dan fil-waqt li qal kif Jurgen Fenech ġieli jgħaddielu stejjer dwar persuni mill-Partit Laburista. Intant fix-xhieda tiegħu Adrian Delija ċaħat li kellu xi relazzjoni ma' Jurgen Fenech. Dan fil-waqt li ċaħat ukoll li l-laqgħa ta' Kristi De Bono u Herman Schiavone ma' Jurgen Fenech kienet saret f'isem il-partit li kien imexxiju.